bottaw risposta bejn il-gvernu li UHM Voice of the Workers dwar il possibilità li l-impiegati ta' ċivili jaħdmu mid-dar, partikolarment dawk li ma jistawx imorru l-ura fl-uffiċju minħabba li l-iskejel u ma u ċajt care centers mus se jkunu jistaw u tfal daqs qabel. Fil-fad dwar dan, il-UHM Voice of the Workers fetħet il-wima industriali mal-gvern bittama li dan jirtira direttiva motija li l-ġenituri biex mil-ġima jirrapportaw għaxxol fl-uffiċju. Il-jon jen notat li dawn il-ġenituri partikolari se jkollum diffikulta oħra għax ma jkunux xjafu fejn jissaw ħallu l-lu li jidom. Danek kif l-iskejja l-għadu maluqa, il-ċajt centers ma joffru s-servizz li l-tfall akbar minn tlet snin u skola sajf musse tiftaħ għabel xari jħor. U kolla ban għas kapacitat t-tfall minnħabba direttiva t-distanza soċjali għal santi li Voice of the Workers et tappella li l-membri taħħa li juma ġenituri u mandom ma' minħallu li l-ulidom biex jibqaw jamlu xolom mid-dar bħalma et jamlu sissa. Mis-sossi direttament minn Net News dwar il-konfuzjoni li ħol u direttivi tal-gvern, il-kapta ċivil Mario Kutajar tefa responsabilta ta' deċizjoni bħal din fuq it-mexija ta' kull entita' governativa u ma l lebda referenza għal personi li saqabel il-pandemija tal coronavirus ma kellu zon dan is servizz ta' childcare għax kellu ma minnaħallu l-lu u issa le għal din il realtà ġdida u mem li sfidi, l-dawn il-ġenituri partikolari il-kapta ċivil ma għamel lebda referenza. Minna ħa taħħal HM Voice of the Workers et insisti li d-deċizjoni tal-gvern li dawn il-ġenituri irridu jitħlu jahdmu mill-uffiċju it-tieħed blaġla fil-wat li fakret kif din l-sfida l-ġdida se tkunet iżid pressjoni inutli fuq l-istess ġenituri. Il-Union għalet li din id-direttiva tmur kontra dak li għajt il-gvern stess meta jsostni l-teleworking u triq il-qoddim.